Bir-Żewġa u Marsaxlokk huma tnejn minn ħdax-il lokalità li f'Awwissu li għadda bdew il-proġett tal-Pulizija fil-komunità kif dan ġie estis wara suċċess bla preċedent fil-Mellieħa. Minn Awwissu sal-lum f'dawn iż-żewġ lokalitajiet fin-naħa t'isfel ta' Malta saru aktar minn 1200 siegħa ta' rondi b'distanza ta' 240 km bir-roti. Waqt dawn ir-rondi l-Pulizija taw aktar minn 180 parir, fl-istess waqt li ħarġu 170 kontravenzjoni. It-tnejn filgħodu kru ta' Tan-Nies bakkar mal-Pulizija f'Bir-Żewġa, fejn uffiċjal tal-Pulizija fil-komunità, Werner Buġija, spjega l-akbar tħassib fost in-nies li jiltaqa' magħhom. Prattikament l-akbar problema li sibna s'issa fiż-żewġ lokalitajiet li ħadmu fuqhom aħna, Marsaxlokk u bir-Żewġa, hija l-speeding, speed eċċessiv fit-toroq residenzjali li huwa ta' tħassib anke l-anzjani x'in joħorġu mid-dar jista' jkun ta' periklu kbir għalihom. It-tħassib tan-nies inbidel fi priorità għall-Pulizija. Is-Surġent Michael Zara spjega li bit-tema Control Your Speed l-uffiċjali tal-Pulizija fil-komunità qed jaħdmu biex jedukaw dwar sewqan responsabbli. Għandin nagħmlu diversi checkpoints mal-lokalità ta' Bir-Żewġa u ta' Marsaxlokk sewa fejn aħna dak li jkun naraw ġej ċertu speed inwafquh, nedukawhu anke nispjegawlu x'jista' jkunu repercussions għax huwa għaddej dak l-speed ġewwa pereżempju l-urban fejn l-speed ikun baxx. B'dan il-proġett il-Pulizija qed ikollhom ċans jindirizzaw it-tħassib tar-residenti li għal xi wħud jista' jidher żgħir iżda li meta jiġi indirizzat tinkiseb il-fiduċja fl-uffiċjali li jħarsu l-ordni fil-pajjiż. In-nies xi nitkellmuhom, issaqsihom kux kollox sew, xi problemi jista' jkollhom. Li tmur fuqhom inti huwa ta' vantaġġ ikbar milli jiġu huma xi forsi dak li jkun jiddejjaq jiġi jitkellem mal-Pulizija, ra tmur inti issaqsih. Eżempju affarijiet żgħar li ltqajna magħhom u li qed naħdmu fuqhom hija eżempju l-klieb li ħamġu barra eżempju klieb jimbħu. Is-Surġent qal li din il-ħidma ssir b'sinerġija sħiħa mal-uffiċjali fl-assess tal-Pulizija u spjega li filwaqt li dawn tal-aħħar ikunu reattivi għaliex ħafna mix-xogħol tagħhom huwa msejjes fuq rapporti li jsiru fl-assess, il-ħidma tal-Pulizija fil-komunità hija aktar proattiva għaliex tinżer qalb in-nies biex tisma' u taġixxi. Immorru nħabtu l-bibien tan-nies nintaqgħu magħhom ġol ħwienet pereżempju waqt tal-merċa jew hekk ġifieri fil-post miftuħ bħala hawnhekk. U nispjegawlhom x'aħna x'qegħdin nagħmlu u x'inhu l-kunċett tal-community policing u anke fuq xiex qegħdin naħdmu biex aħna dejjem nagħtu feedback ta' x'qegħdin nagħmlu bħala pulizija tal-komunità hawnhekk fil-lokalitajiet. Il-proġett tal-Pulizija fil-komunità beda bħala proġett pilota fil-Mellieħa f'Awwissu tas-sena l-oħra u ġie estis fi 11 lokalità sena wara. L-Ispettur Juan Mula de Bono spjega li l-ħsibu li jerġa' jiġi estis is-sena d-dieħla biex sa nofs l-2021 terz tal-lokalitajiet f'pajjiżna ikollhom il-Pulizija fil-komunità. Bħala fil-futur għaddejjin bi studju wkoll kontinwu u niġbru anke informazzjoni milli jtuna n-nies u sa nofs is-sena d-dieħla biħsibna nżidu nerġgħu l-ammont ta' timijiet kemm Malta u kif ukoll nintroduċu ħdax-il.